Mahamadou Fofana ta' 24 sena mill-Mali ammetta li wettaq 5 serqiet minn djar f'Diċembru ta' 5 snin ilu. U ġie akkużat li wettaq dawn is-serqiet ma' persuna jew persuni oħra minn djar fil-Gżira, f'Birkirkara u f'Santa Venera. Il-Pulizija waslu għaż-żagħżugħ wara investigazzjonijiet mill-Pulizija tad-Distrett tal-Ħamrun u wara jiem ta' analiżi forensika. Fofana bħalissa qed jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kif qed jiskonta sentenza fuq qatt ta' serqiet. Huwa kien ħareġ minn ħabs fid-9 ta' Mejju wara illi lejlet il-miliet ta' 5 snin ilu wkoll kien tressaq il-qorti akkużat b'8 serqiet oħra. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Wayne Camilleri li qal li ż-żagħżugħ kien jisraq għax ma kellux xiekol u biex iħallas il-kera. L-akkużat qal fil-ħabs li diġà qed jgħin lilu nnifsu għax il-ħabs qed jagħmel il-pupi. Hannibal Bashir Mohammed, Libjan ta' 33 sena residenti għawdex ingħata l-ħelsin mill-arrest wara li allegatament kellu fil-pussess tiegħu id-droga. U għatressa il-qorti 10 ilu wara li instabet id-droga kannabis u kokaina fil-pussess tiegħu. Din instabet moħbija f'loudspeaker f'appartament f'Marsal Forn. U kien wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukati tiegħu ippreżentaw rikors għal ħelsin mill-arrest u l-Maġistrat Joseph Mifsud laqgħat talba l-ħelsin mill-arrest fuq depożitu ta' €2,000 u garanzija personali ta' €10,000.